Tilqakom telespettaturi ta' F Living Channel, il-program kollox bla kulur lura ma'kom wara l-waqfa tas-sajf. Din id-darba differenti, studio differenti u qegħdin nagħmlu live dan il-programm. Edwin Vassallo, Sandro Kraus hawnhekk illum sabiex niddiskutu it-tema illum is-suġġett tażlu Sandro inkomplu b'ħidmitna biex noħolqu l-ġid. Però qabel xejn matul dan il-programm iktar tard ukoll fil-programm tagħna intom it-telespettaturi ta' F Living għandkom iċ-ċans li tipparteċipaw billi ċemplu fuq 27500 jew inkella 27600. Nieħdu pjaċir aħna bl-input tagħkom it-telespettaturi tagħna, però ovvjament importantissima illi nġibu rispett l-għu net iż-żewġ kelliema fl-aħħar mill-aħħar hawnhekk aħna dan il-programm nagħmluh biex nedukaw ovvjament Edwin jgħid il-verżjoni jew il-ħsibijiet tal-Partit Nazzjonalista u Sandro Kraus minnaħa tiegħu jagħmel il-ħsibijiet u l-messaġġ li jkun irid iwassal il-Gvern il-Partit Laburista. Waħna nieħdu pjaċir intom tgħaddulhom suġġurimenti forsi ovvjament preferibbilment ma jkunux personali holistikament jew inkella anke suġġeriment xtixtiequna niddiskutu fil-programmi illi ġejjin. Għandna wkoll Facebook page illi nħeġġixkom daw kollha li għandkom Facebook titlu fija kollox bla kulur fejn taraw ir-ritratti tagħna insomma affarijiet informazzjoni. Aħna kellkom sajf tajjeb nafilli sfortunatament Edwin da sajf kien daqsxejn. Jiena stif nixtieq nħolla l-opportunità tiegħi billi nur is-solidarjetà u l-kuraġġ li sieħbi Edwin għat-telf tal-Aziz Ommu. U naturalment dawn huma żminijiet diffiċli sakemm wieħed comes into terms kif jgħidu bl-Ingliż ma' dak li jkun seħħ. Jiena nirringrazzjak Sandro, nirringrazzja wkoll ilek Steve. Il-dak kollha li b'xi mod jew ieħor uraw is-solidarjetà u kienu preżenti anke għall-funeral. Nista' ngħid Sandro li ommi kienet tafek. Illa għaliex, u anke lilek Steve, illa għaliex kienet issegwi ovvjament lit-tifel tagħha li kont jien. Kull meta konna nkunu fuq il-television fi program simili bħal dan anke meta konna fuq dan l-istazzjon saftit tal-ġimgħat jew xhur ilu. Ovvjament il-nuqqas tagħha ħassajtu dan ħajkun l-ewwel dibattitu ħanajtek minn dakinhar ikolli ngħid li il-ħajja ma tibqax l-istess, imma rridu nkomplu nagħmlu l-ħila tagħna ħalli natu l-kontribut tagħna. Nispera li intom telespettaturi tagħna kellkom sajf ta' mistrieħ l-attività politika bla dubita xejn ma naqset xejn matul dan is-sajf. Għal daqstant għandna l-ewwel klipp illi matul dan il-programm f'din l-iskeda ħnippruvaw nuru klips ovvjament miż-żewġ naħat grazzi għall-istazzjonijiet l-oħra li jipprovdunna wkoll u jtuna permess li nxandru il-filmat tagħhom. L-ewwel filmat huwa dedikat magħżul minn Sandro Kraus rigward is-surplus u hekk wara niftħu d-diskussjoni tal-lum. Sees this as a very positive news. Demand l-ekonomija tibqa tikber. Wieħed jawgura li dan is-suċċess ta' tnaqqis ta' deficit u fil-fatt ta' surplus li ġie reżistat wara tant snin ikun jista' jkompli fil-futur. U ovvjament is-surplus jawgura li inti kull gvern ma jmurx biex jagħmel taxxi żejda. Hija hija the best picture li inti tista' tagħti l-pajjiż barrani. Ukoll inħarsu lejn dan is-surplus bħalissa li tagħti image ta' ekonomija b'saħħitha. I think it's important also for Malta to show that there is as well prosperity and leadership. U ta' jkollok gvern li l-finanzi huma bis-surplus, dak huwa ta' vantaġġ kbir għall-ekonomija Maltija. L-istrateġija tal-gvern li qed juża li wasalna saw żgur mhijiex l-istrateġija l-ħażina. Jien nista' ngħidhom bikburija jekk ħadd ieħor lil-ulietkom u lil-ulietkom rid iħallilhom id-dejn
aħna lil-ulietkom u lil-ulietkom ħanħallulkom il-ġejt, il-xogħol u l-prosperità. Mela wara dak il-filmat li għadkom kemm segwejtu telespettaturi, Sandro għalfejn wara din il-waqfa tas-sajf iddeċidejt li t-titlu tal-programm inkomplu b'ħidmietna biex inkompli nħoloq il-ġid. Ekku, ma naħsibx li kellna waqfa fis-sajf, naturalment aħna bqajna għaddejjin bil-ħidma, l-ħidma għaddejja, jiġifieri ministri għaddejjin, segretari parlamentari għaddejjin, bqajna għaddejjin b'ħidma bla waqfin. Prattikament konna din noddu l-ġranet meta jiftaħ il-parlament ħalli nkomplu naddu aktar liġijiet bħal maddejna l-aħħar liġi fl-ewwel ta' Ottubru ta' l-IVF fejn twildu mal-135 wild ġdid f'pajjiżna bis-saħħa ta' dik il-liġi. Prattikament bqajna għaddejjin naħdmu ninvestu nkomplu l-ħidma tagħna infrastrutturali jekk qed ħares lejn in-numru kbir ta' toroq ta' xogħlijiet kbar li saru. Fit-toroq fil-qasam tas-saħħa, fil-qasam tal-edukazzjoni, fil-qasam tal-bidja side, fil-qasam tal-enerġija, fil-qasam tas-supply tal-ilma. Insomma, prattikament mhux ta' bxej li l-ekonomija tagħna kibret b'5.9% bejn April u Ġunju. Mir-records li għamel dan għal-gvern l-ekonomija tagħna komplit tikber b'5.9% u niġijaw b'sodisfazzjon quddiem il-poplu Malti għawċi b'dan ir-riżultat ma ġejċaw biex ngħidilkom għedin f'nofs il-klassifika tal-Unjoni Ewropea fejn jidħol b'kabbir ekonomiku, imma ġejtaw biex ngħidilkom li l-ekonomija tagħna hija l-ikbar fl-Unjoni Ewropea. Tliet darbi tikbar mill-medja tal-Unjoni Ewropea, tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Ħanerġa' minnu allura fl-iskeda tax-xitwa. Edmin Vassallo żgur bħalissa tgħidlek li bħalissa għaddejjin miżmin il-ġid. Il-gvern ta' Joseph Muscat, il-gvern tal-Partit Laburista, x'inhu jagħmel biex x'għamel speċjali biex ikun hawn dal-ġid? Ovvjament, Steve, naturalment meta inti qed issaqsi din il-mistoqsija, moħħi jmur fid-diversi inizjattivi li wettaqna dan as-sajf, imma ma tistax tajn lill-poplu Malti għawċi jekk inti m'għandikx tqassam. U naturalment huwa ta' sodisfazzjon li s-settur finanzjarju żdied b'31 miljun euro. Il-qasam tal-gaming żdied b'70 miljun euro. Il-qasam tal-kostruzzjoni li l-Partit Nazzjonista jaħseb li l-ekonomija tagħna miexja bil-kostruzzjoni biss żdiedet b'11 miljun euro. Ġifieri meta tqabbela ma' dawk li għadni kemm semmejt hija ferm inqas. Il-manufattura li Edwin kien iħobb isemmiha u li niżla l-isfel żdiedet b'7 miljun euro. Il-pagi żdied, għax forsi Edwin jiġi jgħidilnaw u qed iwieġeb il-mistoqsija tiegħek, il-pagi on average żdiedu b'90 miljun euro. Il-profitti tan-negozji dawk li jinvestu fl-ekonomija tagħna, dawk li jħadmu lill-Maltin u l-Awċin, dawk li jġġeneraw l-ekonomija, il-profitti tagħhom żdiedu b'107 miljun euro. U dak li għadek kemmet inti jagħmel sens, għalfejn jagħmel sens, għax f'dan as-sajf ukoll in-nies li qed jarawna irċevew iċ-ċekkijiet. Mingħand min irċevew iċ-ċekkijiet? Mingħand id-Dipartiment tat-Taxxi. Fil-waqt li ħadd ieħor qabel 2013 lin-nies li qed jarawna kien jibatilhom il-kontijiet biex iħallsu l-blura fil-waqt li gvernijiet nazzjonalista kienu jiġru wara min u jarrestawhom u jibatuhom il-ħabs, dal-gvern lilek batlek 60 euro ċek ta' 60 euro biex prattikament ikun bħala refużjoni. U naturalment dan l-aktar li jolqot huma lin-nies iż-żgħar. Biex inkunu onesti li vera u s-serb. Ma' pereżempju waħda mill-problemi li qed ikun hawn li tant kemm hawn ġid, per eżempju, li qed tinħoloq problema, per eżempju, għal dawk il-koppja żgħażagħ li jridu jixxu jew inkella tikri. Niġu għalija, dik hija sfida, jien ma ngħidilix problema, hija sfida wkoll ma tajb qed jgħid la tissemm il-proprjetà li l-poplu Malti Għawċi 80% għandhom il-proprjetà tagħhom. Mela bl-istess argument li qed tgħid li inti, jekk il-valur tal-proprjetà għoliet, ifisser li għandek 80% li għandhom proprjetà tagħhom u li l-valur tagħhom. Jiġifieri, però hemm sfidi oħra fil-qasam tal-kirijiet, fil-qasam ta' nies li qed ifittxu proprjetà. Investejna u nalaqgħu, 70 miljun euro
fuq 7 snin biex jisiru t-toroq tal-pajis. U qed naraw xogħol għaddej, xogħol għaddej, xogħol għaddej kontinmu fit-toroq tagħna. Iktar iktar fil-programm inkompli nsemmi kif dan għas-surplus, kif dan għat-kabir ekonomiku intom li jattarawna ed gawdu minnu. Mela, ammorru issa wasal il-ħin sabiex jagħmel l-intervent tiegħu, Edwin però qabel xejn ħanisimgħu intervista li kellu l-kap tal-Partit Nazzjonalista fuq Television Malta matul il-jiem li għaddew. Ma jistax ikolna pajjiż fejn dak li sejjer tajjeb jibqa' sejjer tajjeb. Il-kbir jibqa' jikber imma l-fqir jibqa' jiftaqar. U n-numru tagħhom jibqa' jżid. Irridu s-soċjetà li jimpurta mhux għall-Partit Nazzjonalista, mhux għall-Partit Laburista, imma l-Maltin u l-Awġin. Li għamel l-Avukat Ġenerali Ħażin li hu ddeċieda li huwa ogħla mill-Prim Ministru, li huwa ogħla mill-Kap tal-Oppożizzjoni, li huwa ogħla mill-Kostituzzjoni u jiddeċiedi hu x'jagħti lill-Prim Ministru. U xaħat lejli, dan għandu dokument, xaħat jitlobulu u jitijulu, xaħat jitlobulu le, u trejn aħna msemmin u protetti bil-Kostituzzjoni, wieħed il-Prim Ministru u l-oħor il-Kap tal-Oppożizzjoni, għandu jkollna l-istess għodot biex namlu xogħolna. Jekk le, ikun hemm żbilanċ fil-poter. Kontra din l-iskema, kontra l-imbijaw iċ-ċittadinanza, kontra l-imbijaw il-pajjiżna. Kontra li nitilfu dak li għamilna Maltin u niproteġu l-identità tagħna. Però favur li nikkrejaw opportunitajiet ġodda u hemm fis-settur finanzjarju, fis-settur tal-investiment, investiment veru. Però trid tgħid ukoll li jekk inti toffri dik it-tip ta' skema, l-ewwel nista tippjana qabel u jiena ġieli nikkritika l-gvern li ma jkunx ippjana fit-tul u importanti li tippjana fit-tul. U ma tista' tħalli l-ħadd barra x'hemmhekk tkun qed toħloq diskriminazzjoni lejn dawk il-familji issa mhumiex għexieren. 100 jew eluf jew imqar familja waħda ma jista' jitħalla ħadd barra. Mela wara dak il-filmat hemmhekk nissidnu l-Edwin sabiex ukoll ikun jista' jagħmel il-punti tiegħu. Edwin, il-kap tal-Partit Nazzjonalista jenfasizza ħafna soċjetà li importana. Dak xi jfisser illi jfisser illi il-gvern preżenti ma jimpurtax mis-soċjetà jew inkella isma' li l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista jaħseb li s-soċjetà tagħna jista' jkollha ħafna ħjar. Soċjetà li jimporta illa li xtritt tara li l-ġejt li jitkattar, l-ġejt li jinħoloq, jitqassam b'ġustizzja, jitqassam b'ekwità. U mhux ikollok il-gvern bħal manna fil-preżent u kif għadu kemm kompla jirrepeti Sandro li jdaħħal f'moħħ in-nies li qed jinħoloq il-ġejt u minn għalih li qed jitqassam il-ġejt. Il-problema mhux li jinħoloq il-ġejt, aħna ħallejna. Meta konna fil-gvern, uħdimna għalhekk sabiex warajna jibqa' jkollna ekonomija li kapaċi tkompli tikber. U b'dak li għamilna aħna l-ekonomija għax għamilnih tajjeb qiegħda tkompli tikber. Dħalna fl-Unjoni Ewropea biex l-ekonomija tkompli tikber. Ħallejna biljun euro fil-kaxxun ta' meta daħal il-Prim Ministru ġdid 6 snin ilu biex l-ekonomija tagħna tkompli tikber. Għamilna l-proġetti kapitali li l-lum għadhom idin iservu biex l-ekonomija tagħna tkompli tikber. Però l-problema hu mhux li jinħoloq il-ġejt kif qed jitqassam. Il-problema hu li fil-preżent aħna għandna sitwazzjoni ta' inugwaljanza u inekwità. Il-problema li fil-preżent aħna kellna n-nies li rċevew iċ-ċekkiet u qalu dan x'irċevejna 80 euro hemm minna faq 3 darbiet iktar, 4 darbiet iktar milli rċieva f'uniformijiet. Mill-li rċieva għand l-stationery għat-tfal tiegħu li marru għall-iskola. Il-problema hi li mhux kif qal Sandro, jew inkella il-Prim Ministru tiegħu uni kwota minn dak li għadna kemm rajna fil-filmat dak li qal Joseph Muscat il-Prim Ministru. Irridu li aħna mhux inħallu d-dejn, aħna nħallu l-ġid. Imma skużani, il-gvern qed iħalli d-dejn. Għax fil-waqt li l-kanta li jena hija kulħadd jitkellem surplus, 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 imma dik il-kelma qiegħda taħbi l-verità li d-dejn tal-pajjiż qed ikompli jikber u mhux qed jonqos. Allura semmejt inti ukoll biex nibqa' mal-istess punt mal-edukazzjoni, mal-uniformijiet u mal-ispejjeż li għandhom il-ġenituri. Però pereżempju din is-sena naħseb proposta verament interessanti li bdiet titwettaq transport b'xejn tal-istudenti per eżempju, li l-istudenti kollha li naħseb li tista' tgħin it-traffiku u ovvjament il-ġenituri li ħalsu l-istudenti għandhom spiża nieqsa. Proposta tajba, kienet proposta tal-Partit Nazzjonalista ħadha dan il-gvern. Dan il-gvern li qed jagħmilha fis-sitt sena tiegħu wara għax dar il-gvern ma talax il-bieraħ ilu 6 snin fil-gvern, però fir-realtà
meta ħna nieħdu tfal tagħna l-iskola. Fir-realtà, għada inti meta tkun qed issoq, qed issib inqas karozzi, fir-realtà, it-trasport tagħna dan il-gvern ippjana sabiex ikollna sistemi alternattivi li fit-toroq tagħna inaqsu l-karozzi mela qegħdin fis-sitt sena. U l-gvern qed iwassa t-toroq. Għaliex beda jwassaħħom fis-sitt sena? U għaliex beda jwassa t-toroq bla permessi meħtieġa meta ilu sitt snin fil-gvern u kellu iż-żmien kollu biex jippjana? Allura din hija l-problema. Il-problema reali mhux minn naħa waħda għandek il-Sandro jgħid u l-gvern tiegħu qed jinħoloq il-ġid u jitkattar il-ġid. Illum għandek is-sitwazzjoni fejn ir-retail il-beħ bl-imnut in-negozju qed jonqos dan il-pajjiż. Fejn aħna għandna sitwazzjoni l-bdiewa u r-raħala tagħna huma bla kuraġġ ta' xejn. Is-saħħa f'dan il-pajjiż sejra lura bl-investiment barrani li aħna bena, aħna mhux investejna, bena l-isptarijiet tagħna għadna ma rajna xejn lura. L-edukazzjoni għandna teddida ta' strajk nhar it-tnejn li ġejjin. U r-riżultati tal-ħidma ta' dan il-gvern fil-qasam edukattiv mhix twassal għar-riżultati mixtieqin. Id-dejn tal-pajjiż qed ikompli jiżdied. It-toroq tagħna it-trasport għandna falliment totali. Gvern iwassa t-toroq fl-istess ħin b'sebgħin elf barrani li jridu jiġu. Ma jistax ikun li inti kif tgħid Transport Malta għax il-gvern sa jwassa t-toroq sa jitnaqqas il-ħin li insa tagħmel fi triq. Għax twassa triq u jiżdiedu iktar karozzi. Allura kif jista' jkun sa tnaqqas il-ħin li nista' tagħmel fi triq? Għandek il-faqar li qiegħed ikompli jiżdied. Għandek il-banek kummerċjali tagħna bit-teddida li l-profitti tagħhom jistgħu jonqsu issa jekk jonqsu il-profitti tal-banek kummerċjali ara ħseb tal-grocer jew tal-ħanut iż-żgħir, il-barranin qed ikomplu jiżdiedu. Il-beħ, jiġifieri din hi r-realtà. Ir-realtà hi li rridu l-dan il-gvern jinżel saqajh mal-art u jgħid il-verità. Mela, grazzi Edwin, ħammorru għal ftit pubbliċità, nfakkarkom illi wara l-pubbliċità intom għandkom l-opportunità li tippartecipaw fil-programm tagħna billi ċempel fuq 27500 jew inkella 27600. Ftit pubbliċità. Aħjar pannelli. Għal kull tip ta' vanity units fuq stil klassiku jew modern, żuru l-Emmar Sidilija Ormi jew Clean. Vanity units kompluti bil-mirja li ssebħu l-kamra tal-banju tagħkom. Ċemplu fuq in-numri li qed tidru bħalissa jew żuru l-paġna ta' Facebook Emmar Sidi. Nsellmilkom. Palma tafu. Ġej żmien li fih insibu ħafna okkażjonijiet. Aħna ta' teżor għadna kif nirċievu stok ġdid ta' ġojellerija. Kif qed taraw hawnhekk issibu minn kollox. Kebdeb 18-il karat, kemm bid-diamanti kif ukoll biż-żirkoni. Fidda, kull tip ta' perli u għażla kbira ta' ditti. Insomma, għandna ġojellerija sabiħa u għalbut ta' kulħadd. Mela nistidnukom tiġu għasla sal-ħanut u taraw l-għażla kbira li għandna u għawek ħassibu tim professjonali li sejjenkom. Tinsewx, mit-tnejn sa s-sibt miftuħin il-ġurnata kollha. Teżor, unique as you are. L-ewwel tas-sena fuq ix-xmara Danubju, Budapest ma' Hamilton Travel. Ħames sijiem sħaħ niżuru l-isbaħ postijiet tal-Ungerija u morru Vienna. Tħallix għall-aħħar, postijiet limitati. Il-prezz minn 439 euro. 212-4192. Jew sibna fuq Facebook. Hamilton Travel. We make it happen. U illum għal-darba oħra ġejt għand il-Big Safe Footwear li jinsabu ħalluqa ninsab eżattament fis-sular ta' fuq. Apparti l-veduda u l-arja sabiħa li għaw f'dan is-sular, għaw ħafna għażla minn fejn tagħżel f'dak li għandu x'jaqsam
zraben, tal-sports, tal-mixi u ta' ħafna attivitajiet oħra. Jason, ħajtikom aktar informazzjoni. Eżatt, wieħed hawnhekk jista' jsib għażla kbira ta' runners, sport shoes, tennis shoes, jogging shoes, għall-ġim, għall-mixi, għal kull attività sportiva biex ngħidlek jew fiżika. Hemm bħal brands għandna wieħed jsib Nike, Adidas, Skechers, Reebok. Oħrajn. Dawn minn sa jsemmi dal-programm Karl ħajħu bejn 10 u 20% skont jiddependi li ma' modell li kun anke kemm wieħed jixtri wkoll iktar kemm wieħed jixtri wkoll iktar nistgħu ngħinuh billi ntuħu diskonts akbar hawnhekk sewwa. Xi ħaġa interessanti ħbieb hawnhekk tista' taqbad flimkien mal-familja tiegħek ejjew hawnhekk u għal dan l-istaġun għażlu illi tixtru iżraben ta' kombinant il-Big Safe Footwear. Aw klett sular minn fejta. Kull sular huwa ddedikat għal nisa u anki wkoll għat-tfal, għandna sular iddedikat għal irġiel u da sular partikolari huwa ddedikat għal l-sport shoes. U kif qalilkom Jason jekk tiġu hawnhekk aħna nagħmlulkom deal tajjeb. Importanti ħbieb illi semmu l-istazzjon tagħna F Living Channel. Dan is-sajf għażlu Big Safe Footwear li jinsabu biss ħalluqa. Wasalt biex tbiddel il-madum, mela morru għand MRC Dieħal Qormi, lija jew iklin. Bħalissa għandhom offerta ta' madum gress 120 by 60 polished. Ċemplu fuq in-numru li tidru bħalissa jew inkella żuruna showrooms, l-iklin, Qormi jew lija. MRC D, l-aqwa prezzijiet, kwalità u servizz. Concerned about your female intimate wellness? Are you suffering from urine leakage when coughing, straining, dancing or laughing? We have the solution for you. Inquire about our CO2 laser treatment today. Call St. James Hospital on 2329 1000. St. James Hospital, because our family cares. Il-ħosni tajjeb, imma xi kultant it-tara ċaqta li qalbi. Kont nafx għandi bżonn, Stairlift komdu u b'saħħtu. Li kemm jien u kemm Marti stajna nserħu fuq. B'Stairlift mingħand Stairs Independent moħħna mistrieħ. Fil-programm kollox bla kulur fejn intom waqt il-break pubblicitarju bdejtu ċemplu mill-ewwel 27500 500 27600 600 jekk jogħġobkom ovvjament baxxu is-set ta' televiżjoni tagħkom u jekk jogħġobkom identifikaw ruhkom minn intom u jekk jogħġobkom ovvjament żommu fil-qosor importanti ħafna li d-direzzjoni tagħna dawk kollha li ħadkunu qed tgħannu kliem li mhux xieraq jew inkella biex b'xi mod jew ieħor mhux ma' suġġett ħajjaħdu azzjoni mill-ewwel u għalhekk. Sfortunatamente inqata' għall-linja, min għandna fuq il-linja baxx is-setta televiżjoni. Baxx is-setta televiżjoni importanti li meta ċemplu għandna inkella ma nkunux nistgħu niftehmu l-għalli ġewlek nibdew nisimgħu delej. Hello, yes? Hello? Wennet insellmilkom. Lilek ukoll. Insellmilkom. Ma min qed nitkellmu, sinjura. Ma doris mill-belt, si. I did not doris. Ħanajlek, l-ewwennet. Mela naħseb hemmhekk inqatet inna. Hello Doris. Ajli, ħana ġilkom. Inselmilkom. L-ewwel jiena għandi mhux nifraħ nirringrazzja, nirringrazzja. Il-gvern Lejborista ta' dal-ġid kollu li qed jagħmel. Għandu l-aqwa ċertifikati minn barra. Ċertifikati minn barra għandu l-Lejber ma baqalux jagħmel iktar. Ma jifqix da jiġi jitkellem, għalġa jibda da. Doris, mela. X'ma jimpurx. Doris. Laqqas għandna x'namlu wikien. Il-ġid kollu li qed jagħmel ċerti suċċessi, il-gvern tal-Lejber kollu suċċessi. Dejjem kellna kapijiet tajbin u dan veru Joseph Muscat. Suċċessi.
Grazie ta' telefonata, Doris. Grazie, grazie il dik is-semmija e telespettatriċi tagħna. Ovvjament jekk jistgħu kunu fil-qosor u nkunu nistgħu nkunu forsi aktar diplomatiċi fil-messaġġ tagħna. Mela, għandna telefonata oħra. Hello, min għandna fuq il-linja? Min għandna fuq il-linja? Hello. Hello. Min ma min qed nitkellmu, sinjura? Hello, Mary Mikallef. Għajdinna Mary. Mary Mikallef. Għajdinna Mary, baxx is-set tat-televiżjoni tiegħek. Iva? Fessik, biex tejt? Baxa? Nuqdu attenti il-lingwaċ kif impoġġu, ta? Tkellem il-farġa, il-pajis, għendru jinżel buġibba, għendru jmur il-awra, għara jek ma jibbukjas minn ġimabe, jitti bxiko, għendru jmur il-bingo. Ta' mizzet jħalaxħadi, minn għalutu jħed, għandem kietu ma. Hekk tkun l-ekonomija ġiet u b'25 sena ma mistuqx intkom. Ġiet kemmejra kbira, ħafna, u iktar ma qegħdin iddaħħku n-nies iktar qiegħed skadut u qegħdin ħolukhom l-ewwel tard-dar il-fusol xkorni kmittik kelkom. Kon il-mitik, għamlu xal-flor il-mitik fejn għamluħom ħaxna ħaxen timna s-soro. Grazzi, sinjura. Il-messaċ tijak għadni. Sinjura, il-messaċ tijak għadni, grazzi ħafna. Jekk joġobkom, għankun ċar, il-sistema ta' telefonata ġobna, pero nipruvaw ċertu aġġettivi ma nużawhom. Ġodri, għawnek edin tlet adulti, vodi kulħadd l-opinjoni tiju, inklusin, għandi l-opinjoni tija ju nassigurakom il mhux wieħed li naqbel f'kollox ma' Edwin, anzi. Però ovvjament importanti li meta niddiskutu l-argument u mhux affarijiet personali, eċetera. Għandna telefonata oħra, hello, minn għandna fuq il-linja. Hello, Doris, minn Għawdex. Għajdinna Doris. Nsellmilkom l-lejl tajjeb. Nilek ukoll. Kont qed nisma' l-isur Vassallo. Jitkellem dwar tfisseħ tat-toroq u l-devanġa tat-toroq. Per eżempju, jien nistaqsih għaliex f'25 sena mill-gvern tiegħu it-triq għanqatet Rabat Għawdex qatt ma saret. Din saret l-ewwel darba meta ġiet ir-Reġina għamlet l-ewwel ġebla tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u waqafna hemm. Ħofur joqgħu n-nies kienu llum le, llum din it-triq tranġat, dranaġġi kulħadd għamlu l-dranaġġ ġdejt, ilma kulħadd għandu sistema tal-ilma ġdida u t-triq ġanatat l-ewwel saf. Jiġifieri dawn l-affarijiet ma jarawhomx. Aħna Għawdex konna minsijiet. U vera fis-sens tal-kelma konna minsijiet u weġġajn ħafna. Transport ma kenniex. Per eżempju jiena fit-triq tiegħi qatt ma rajna bass għaddejja tal-linja tgħaddi u tieħu n-nies per eżempju minn hawn jgħaddu l-bażis għall-qala, n-nadur, għax-xara, ramla, matur. Jekk inti għandek bżonn tmur, tista' tmur. U jgerdu mill-istar Għawdex. X'ir jgħidu fuq l-istar Għawdex? Jiena fi żmieni kelli bżonn do operation. U għad kellu bjalduni minġa għad kollu għafur. U ġirġa mit-tijeter. Id-batija li batija t-tiknar jgħax ħagġa tal-ħagġib. Għax inti tkun meġuwa mill-dek tal-operation, għallura li l-ek għad t-dubja li kruġieħ. Mela. Nqoddu immaqdu. Għalix mannix jek kienu vera saru l-affarijiet, għanna rnejdu li saru veru. U għak kienu għad il-pensjonijiet, Aħna pensjonanti u għazraġi. Konkludi, sinjura, kjoġbu. Ħaj, ma t-sawx najdu l-għum mux veri. Xol, xol veru, xol għagħu l-kulħat. Jek inti għalliet minn, forse spiċċajt minn xol. Ħaj, ma t-tajx f'kom f'dak il-xol. Tfittax u t-tib xol iħor. Mela, grazzi. Il-verita, ja, verita. Grazzi, sinjura, ta' t-tib. Xamiġ dal-fien, minn kod. Grazzi sinjura ta' telefonata tijak biex natu ċans il-ħat tijħor, pero wassalt il-messaċ tijak mod tajjeb ħafna. Ekkandom ikunu telefonati. Telefonata li ovvjament wasslet il-messaċ tagħha pero kienet telefonata ħadna piċir nisimgħu. Hello, minn għandna fuq il-linja. Hello, nsellmilkom. Nsellmu lilek. Qed nitkellmu fuq il-ġid li hawn l-ekonomija tajjeb u surplus. Imma minn qed igawdi. Qed igawdi dejjem l-istess ftit nies.
il-pensjonanti zgur mux għati għawdu l-għodda għaj għifettu għala. Issa jena għabtit l-xejn importanti kif konna qabel, aħna ma nistawx nibqgħu nħassu lejn li konna, aħna rridu nħassu lejn quddiem tal-pajjiż. Ma nistawx nibqgħu mill-ħażin nagħmlu ħażin. Jiena nitkellem fuq illum kif qed nixu. Kollu se jtajjeb u ma nistawx iraqgħu pensjonanti magħmlu tal-ħajja. U din hija verità. Qed nitkellmu wkoll fuq dawn l-erbgħin barrani li ġej hawnhekk. Dawn l-erbgħin vera li pajjiż għandu bżonn ċertu nies. Imma 40,000 feħa jaħmu dawn 40,000. Ma nagħmlux mod li l-Maltin jispiċċaw id-dar u nispiċċaw bil-barranin jaħmu fuq ix-xogħol kollu. Għax hekk se nagħmlu hekk, l-ewwel ħaġa l-employer jaqbillu għax iħallasom inqas. Alright? U dawn l-affarijiet naħseb jaqgħed ngħid Sandro jiena. Nispera li ma jiġix hekk. Aħna rridu ġid u ma nistgħux nibqgħu nħarsu xi sitt snin li għaddew irridu tħarsu llum, illum qed ngħixu. Mela. Nispera li jsir ġid dal-pajjiż, nispera li ż-żewġ partiti jiddu ħabel wieħed, alright, u verament isir ġid u ġid imur għand kulħadd. Grazzi, grazzi ħafna tat-telefonata tiegħek. Sandro, kenna erba telefonati interessanti, ovvjament naħseb waħda mill-aħħar punti illi resqu rigward il-ħaddiema barranin illi infatti il-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt il-konferenza li kien hemm matul il-jum tal-lum tal-Junkers Union ukoll ikkummenta rigward il-barranin u qal illi ikun iktar ġust illi jekk il-barranin li jiġi jaħdmu minn barra ikunu fliju u kien hemm mistoqsija wkoll rigward il-pensjonanti illi qed inkomplu nġibuhom iktar fil-faqar bħala pajjiż. Ħaniħu spunt mill-aħħar mistoqsija li qed tinti għala wkoll Dr. Adrian Delija u għala wkoll Edwin Vassallo fuq il-faqar. Jiena nifhem l-argumentazzjoni tal-Partit Nazzjonalista li jitkellem fuq ċerta temi, għax jider li qiegħed gallarija. Naturalment, jekk wieħed jiena ġibt studju sħiħ li sar mill-NSO fuq nies li huma friskju ta' faqar jew qegħdin fil-faqar. Il-faqar, meta titkellmu fuq il-faqar irdu nitkellmu b'dinjità u b'onestà. Mhu vera xejn kif qal Dr. Adrian Delija meta qal il-fqir jibqa' jiftaqar, il-fqir jibqa' jiftaqar. Mhu vera xejn. Għax, jekk wieħed ħares lejn l-istatistika li ġibt miegħa jien tal-NSO di, jiġifieri din hija l-aġenzija tal-Gvern Malti li toħroġ l-istatistika u di l-istess statistika tiġi skrutinizzata fl-Unjoni Ewropea. Tgħid hekk, l-atta nies friskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali naqas bi kważi 3,000 persuna oħra f'sena di. In-numru ta' nies friskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali mill-2013 l-hawn ħanerġa' naqraha friskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali mill-2013 minn mindu tela dal-Gvern l-hawn naqas b'16,368. Mela kunu sinċira mal-poplu. Tamlux bħal ma għamiltu f'tali grant, tgħodux tikdbu jew tilagħbu mal-figuri, jew bħal tali grant tilagħbu mal-firem, bħala numru dan huwa lanqas ammont fit-8 snin. Il-percentaġġ ta' dawn mal-popolazzjoni naqas 0.9% f'sena. U din hija r-realtà. Kien jiddispjaċini anke jekk hemm persuna waħda barra li huwa friskju ta' faqar jew jgħid fil-faqar hija ngħinu bħal ma ngħinu il-ħafna pajjiżi li huma il-bot minn xtutna. Imma lill-faqar tgħid li żdied jew lill-fqir ħajkompli jiftaqar hija gidba. Hija gidba mhijiex gidba daqs tal-igrant imma hija gidba u tibqgħux tikdbu għax ħadd tispiċċaw. Tibqgħu tagħmlu l-corner meetings fuq il-barranin. Il-barranin ħalli wieġbek. U hemm hemm fuq il-pensjonijiet. Il-pensjonijiet ħalla mmur għall-Prim Ministru llum ukoll. Ħammur għall-pensjonijiet. Il-pensjonijiet dak l-ewwel gvern f'dawn l-aħħar 10 snin li ta' żieda wara l-oħra, mhux żieda ta' darba,
zida wara l-oħra f'erba' baġit sħaħ zidna il-pensjonijiet. Tajb qed jgħid ukoll li dal-gvern naqqas it-taxxa, neħħa t-taxxa l-kollox. Għal min ikollu fuq l-ewwel 13,000 u 200 euro. Jiġifieri min għandu il-pensjonant li jdaħħal 13,000 u 200 euro daħ ma jħallas taxxa. Jiġifieri il-pensjonanti llum li jmorru fl-ispiżerija tal-għażla tiegħek u jsibu l-pilloli. Zidna l-ammont ta' pilloli li jieħdu l-pensjonanti, mhux kollha żidiet daw naqqasna l-kontijiet tal-ilma. Tad-dawlu l-ilma, mhux kollha żidiet dawn, dan huwa spektru sħiħ ta' ekonomija f'dawn is-sitt snin li iva l-pensjonant mar tajjeb taħt gvernijiet laburisti. U l-baġġett li ġej jekk alla jrid fl-aħħar ta' Ottubru ħankomplu ngħinu lill-pensjonanti tagħna u ħankomplu ngħinu wkoll il-faxxiet isfel tas-soċjetà. Naritni li għadda fetaħ il-Parlament u dawn huma biċċa żgħira mid-diskors tal-Prim Ministru mal-ftuħ tal-Parlament ta' nhar it-tnejn li għadda. Jien naħseb ukoll invista li l-Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni għamel kawża il-qorti dwar dan kollu jien inħares il-qudiem niġi hawnhekk u nitkellem fil-Parlament. U hekk qiegħed biex nagħmilha fuq il-gidba kbira li gidbu sħabek fuq Malta. Dik fuq dik il-Ministri l-ewwel sqarrija ministerjali iktar milli fuq affarijiet legali importanti imma dik. Llum niskont nistenna. Kont nistenna illi min ikkwota mid-darba il-gidba li saret u saliġġi ippruvata li hija gidba, għas kellu d-diċenza li jqum fil-kamra u jgħid dak li qed jien kien żbaljat. Kien falz, dak li għandix nejtsur. Mela, Sandro, il-Prim Ministru mal-ftuħ tal-Parlament ħass li kellu jagħmel dak il-messaġġ sod praktikament. Skur, għandu raġun jitkellem hekk il-Prim Ministru bħalma għandu raġun jgħid u jistenna li l-kap tal-Oppożizzjoni jitkellem u jitlob skuża lill-Prim Ministru l martu u l-familtu tal-ikbar gidba li qatt seħħet lill-poplu Malti għawċi li minħabba fiha morna f'elezzjoni u tlifna sena f'leġiżlatura. Biex ma nerqux l-ekonomija. Dawn Steve ġibthom miegħi u għandihom l-Edwin għax forsi ma qrajhomx. Huma l-konklużjonijiet tal-Maġistrat Aron Buġeja jien fl-iskeda ta' qabel kont ngħidlu għandek fiduċja f'Aron Buġeja u Edwin kien jgħid li għandu fiduċja. Dawn huma l-konklużjonijiet. U fil-konklużjonijiet mhux vera kien hemm dokumenti li ħarġu minn Pilatus Bank mill-owner tiegħu Ali Sadir. Mhux vera li dawk il-firem li ġew preżentati minn Pier Portelli kienu folots. Mhux vera l-Prim Ministru martu għandu kont fil-Pilatus Bank. Mhux vera sar ħasil ta' flus gidba li kisret l-atmosfera politika u bil-wiċċ kost kollu. Meta fetaħ il-Parlament konna nistennew li l-kap tal-Oppożizzjoni jitlob skuża li l-Prim Ministru jew tal-anqas li l-kap ieħor. Simon Buzuttil, għax emmin it-sejħilom Adrian Buzuttil, jitlob skuża fisem il-Partit Nazzjonista. Ikkonkludi, ovvjament matul fuq din il-rigward Adrian Delija wkoll għandu xi jgħid tiegħu u aħna ħadna għażilna li nażlu tweet ta' Adrian Delija. Dejn ma nafx jekk ir-reġija tistax tinkwadra din it-tweet fejn pratikament Adrian Delija tinsisti illi isma' l-Avukat Ġenerali għandu jgħaddilu kopja sħiħa tal-inkjesta illa li xuwa għandu dritt għaliha. Edwin Vassallo, ovvjament għandek xi twieġeb it-telefonati, sak minn eżu go longi naħan konet innejdlek infakrek x'aqsow it-telespettaturi, però ma nafx hekk tix twieġeb fuq din il-biċċa xogħol kwistjoni e-grant. L-ewwel ħaġa ħanħalli tikka tal-e-grant fl-aħħar. Ejja nkomplu nitkellmu fuq il-ġejt, u mbagħad nitkellmu fuq l-e-grant, però rid nitkellem ukoll fuq dik l-issju li hija gidba. Imma ma nistgħux nibqgħu ngħixu f'sitwazzjoni ta' falsità. L-ewwel, ma jistax ikun jibqa' jkollna l-Prim Ministru jgħid irrid li ma nħallux warajna d-dejn, issa ħallu l-ġejt. Fl-istess ħin id-dejn tal-pajjiż qiegħed jiżdied. Dak huwa fatt. Id-dejn qiegħed jiżdied. It-tieni, mhix gidba meta nitkellmu li n-nies fuq il-faqar qegħdin jiżdiedu. Ija realtà. Ma jistax ikun bl-iskuża tas-surplus nippruvaw nagħtu x-xemx bl-arbil. Illa lix ir-realtà li il-risk il-numru
tan-nies li jistgħu jaqgħu fir-risku tal-faqar jew inkella li għandhom ċertu nuqqasijiet ifisser li l-ġiet li qed jinħoloq mhux qed jitqassam. It-tielet, il-kejl ta' kemm veru qed jinħoloq il-ġiet huwa skont x'inhu jmur fil-but tan-nies. Mela ta' xejn aħna ngħidu li għandna 705% żieda fl-ekonomija imbagħad iż-żieda fil-paga minima tkun ta' 0.6%. Ejjew immorru inħarsu lejn min hu l-iktar vulnerabbli. Ir-raba. Meta nitkellmu fuq il-faqar mhux għax hija kanta lina. Meta nitkellmu fuq il-faqar qegħdin nitkellmu fuq in-nies. Issa jiena ġibt f'idejja rapport rigward il-progress ta' Malta rigward l-għanijiet tal-iżvilupp sostenibbli, mhux miktub mill-Partit Nazzjonalista. Statistika 22.4% tal-popolazzjoni f'Malta qiegħda f'riskju ta' faqar. Iktar minn 25% ta' tfal huma f'riskju ta' faqar. 23.7% tal-popolazzjoni ta' 65 sena jew ikbar huma f'riskju ta' faqar u emarġinazzjoni soċjali, mhux li taqloq il-ġejt għand min sejjer il-ġejt. Jekk qegħdin jieklu l-erba li s-soltu dejjem baqgħu jieklu, allura il-ġiet qed jinħolloq u sejjer għand dawk l-erba. Jien m'iniex qed nitkellem f'isem minn tiġa qed jiekol u skużi jitfawwa u baqgħu x'jiekol, dak good luck to him. Jekk qed nitkellem fuq dak, Sandro, li l-istess NSO fil-pubblikazzjoni tagħha jiġifieri l-uffiċċju tal-istatistika. Fl-uffiċċju tagħha fil-pubblikazzjoni tagħha tal-31 tal-Lulju 2018 qiegħda tgħid affarijiet li inti m'għandx. Qiegħda turi pereżempju, forsi hawnhekk qarab, tajjeb, qegħdin naraw il-graf dejjem tiżdied. In-numru tan-nies fil-faqar qegħdin dejjem jiżdiedu. Edwin, imma pereżempju. Permettili, ħalli nagħlaq l-argument. Mela l-istess statistika qed tgħidilna li f'dak li kienu f'riskju ta' faqar 16, per eżempju, f'dak li huma letajiet kollha, 16.5% fl-2016 żdiedu bi ftit imma żdiedu fl-2017. Il-gvern ma nnexxielux, mhux veru inaqqas in-numru ta' dawk in-nies li qegħdin f'riskju ta' faqar mill-2017 għall-2016. Din bħal kwistjoni tad-dejn. Titkellmu fuq is-surplus imma taħbu l-problema tad-dejn. Titkellmu fuq is-surplus imma taħbu dak li jintom stess qegħdin tgħidu dan hu l-argument, ejjew ma ngħidux gidba imma ma tkun gidba xejn rigward tal-igrant niġi għalija. Il-Prim Ministru u Sandro jekk verament dak li qegħdin jgħidu huwa veru, mhux jagħtini issa merit ar-rapport. Jekk il-Prim Ministru bħala Prim Ministru irid veru jserraħ moħħ in-nies mhux li jiġi fil-Parlament u jgħid għax gidbu l-Oppożizzjoni. Jagħti lin-nies, jagħtih lin-nies, jippubblika r-rapport veru tal-qorti. Jirpubblika r-rapport veru tal-qorti biex il-Prim Ministru jkun jista' jneħħi id-dubji li għandu min-nies fuq l-istess Prim Ministru. Għax il-Prim Ministru mhuwiex Edwin Vassallo, mhux Stephen u mhuwiex Sandro, bħala Prim Ministru jekk veru jteneħħi d-dubju, jippubblika r-rapport. Mhux u jgħid lest li nippubblika r-rapport u jqabbad l-Avukat Ġenerali biex ma jippubblikax ir-rapport. Fuq il-każ Grandris probabbli iktar tard fil-programm tagħna żgur li x'insaqsu ovvjament anke li saqsejtu lit-telespettaturi Edwin ovvjament iktar tard twieġeb. Eżattament wara dik l-għam ikolkom iċ-ċans tagħmlu l-aħħar interventi tagħkom matul dan il-programm. Kompleta l-aqwa għażla għall-kmamar tal-banju, xawez u madum. Kaza kompleta ta' Imdina Road Attart. Żur is-sit tagħna fuq www.kazakompleta.net. Sidrock Services Limited, illum magħrufa għal kultib ta' apparat u aċċessorji marbuta mas-saħħa medika. Speċjalizzati fuq tagħmir u apparat ta' sleep apnea.
sodot motorizzati għal persuni li qegħdin jiġu rikoverati. Psaten, walkers, cushions ta' kull tip differenti għal min isiba diffiċli biex ipoġġi. Diffiċli biex insemmu kollox. Jekk għandek bżonn assistenza, ċempel issa lil Sidrock Services Limited fuq 21-35-789. Sidrock Services Limited għal ħajja aktar sana u komda. Xirin, jew kiri ta' proprjetà? Sensara Malta, sensara tradizzjonali tal-1%. Sensara Malta! Kaza kompleta l-aqwa għażla għall-Kmamar tal-Banju, Xawez u Madum. Kaza kompleta ta' Imdina Road Attart. Żur is-sit tagħna fuq www.kazakompleta.net. Without the use of glasses is a reality. Fast, painless, and precise. Introducing the latest Smile Eye Laser technology. Call St. James Hospital Eye Clinic or visit our website. L-offerta illi hija fenomenali minant il-Carbus Bathrooms Limited għada fis-seħħ bibtijaj. Għal 495 euro intħaj kollok kamra tal-banju kompluta. Ovvjament inkludi il-shower jew inkella il-banju, 25 metru madum, għandek ukoll il-mixers, għandek il-toilet u ġbeħs intendi u anki ukoll għandek is-sink. Lesta biex titwaħħal. Delivery b'xejn ukoll. ċin tistenna, ċempel issal din l-offerta unika f'pajjiżna. Carbus Bathrooms Limited, ta' Naxxa Road Birkirkara. L-offerta ta' l-495 euro għada d-dejja. Hamilton Travel jistedinkom għal cruise liner ġdid bl-isem MSC Bellissima li se jibda jopera minn pajjiżna minn Marzu sa Novembru tal-2019. Il-prezz għal kull persuna f'kabina ta' bit-tnejn jibda minn 713 euro biss. B'taxxi inklużi kif ukoll biskont speċjali ta' 200 euro. Inkluż meal time drinks package. Hemm ukoll offerta speċjali għal kull min jibbukja kabina bil-gallerija fil-kategorija fantastika. Din tikkonsisti wkoll ftitjira b'xejn Maler Malta. Kif ukoll għal all inclusive drinks package ibbukja l-cruise tiegħek issa qabel jispiċċaw l-offerti speċjali. MSC Bellissima, id-destinazzjoni minn Malta għal Malta. Permess ta' dan il-cruise liner. Ir-rappreżentat minn Hamilton Travel. Minn Marzu sa Novembru, ħudu din l-opportunità, morru ir-riservaw id-dritt li jkollkom kabina f'dan il-cruise liner meravigljuż. Ġdid fjamant li ħajibda jopera minn Marzu tal-2019. Hamilton Travel, il-ħolma tiegħek issir realtà. Kollox bla kulur fejn infakkarkom illi repetizzjoni ta' dan il-programm hija għadha filgħodu fid-disa ta' filgħodu u jkollna repetizzjoni wkoll is-sibt fid-disa ta' filgħaxija. Għal daqstant għandna iktar telefonati 27 500 500 27 600 600. Hello, min għandna fuq linja. Baxxu s-set tat-televiżjoni tagħkom inkella nibdew ikollna l-problemi ma nibdewx niftehmu. Hello, min għandna fuq linja. Hello? Hello, min hemm fuq linja? Leslie Difeża. Għajdinna Leslie. Mela. Baxxu s-set. Bħalma u l-partit la mulista, għax issa nafu li qed ngħixu għax aħna l-anzjani. Baxx is-set ta' televiżjoni tiegħek inkella ma nkunux nistgħu nikkomunikaw. Tittismana permezz tat-telefon.
Illa xin kella ovvjament ma nkunux. Issa ma nkollu, issa ma nkollu. Or, qed nisimgħu kaħjar infatti. Sewa, issa, nixtieq nistaqsi l-sur l-sur Edwin. Meta ħan nisimgħu dik il-famuża Skużi? Il-numru tal-telefon. Dik il-famuża Madonna. Nsejt. Ma jimportax, tittaddi għal xi punti ieħor jew inkella ċempel forsi ktar ċart jew inkella l-ġimgħa d-dieħla forsi. Fiex ħin tiftakar arġa' ċempel. Le, meta ħaj jiġu xi ħadd minnhom u jiskuża ruħu mal-Prim Ministru fuq il-kwistjoni ta' ekra. Il-Martilju li għaddew fih minnu kemm il-Prim Ministru u kemm il-familja tiegħu. Grazzi. Grazzi ta' telefonata tiegħek ħajkun qed iwieġbek minn ftit ħin ieħor Edwin Vassallo, ma nafx jekk għandni xi iktar telefonati. Hello minn għandna fuq. Ikkonkludi fil-qosor però. U l-mixol tal-faqar f'moħħhom qiegħed għax il-faqar sa fejn nafi mhawx, plus l-idea żgur. Grazzi ta' telefonata. Grazzi ta' telefonata tiegħek. Hello minn għandna fuq linja. Hello, minn għandna fuq il-linja. Hello? Hello, yes? Mario Fjaxbok. Għajdinna Mario. Mela, nixti nistaqsi su Vassallo Fjaxbok. Għassamma ħafna affarijiet rigward il-nuqqaf li għaw. Nistaqsi jena, allura il-musta li kollu żewġ ħwien qed taqgħu x'nuqqas sabieħ, hawn nuqqas ta' faqar. Mela. U rigward il-pensjoni. Alla kieku m'hawnx il-gvern tal-Labor li kieku il-pensjonanti b'nuqqas ta' flus li kienu qabel qabel il-Labor kien ħajkollhom pensjoni tajjeb. U id-dejn li għandu l-partit. Huwa konnessjoni man fuq għalli jeżisti. Mela, grazzi ta' telefonata tiegħek. Għandek xi punti oħor malajr biex ikollna ċans nieħdu telefonata oħra. Hello, qed nisimgħu. Hello, qed nisimgħu, kun fil-qosor għax għandna aktar telefonati. Għandek xi kumment oħor xi tgħaddi? Hello? Hello, qed nisimgħu. Mela, għalli sekun. Iva? Għalli sekun, forsi id-duruli li jarfa fil-ġimgħa kbira. Mela, grazzi ta' telefonata tiegħek, għaddejt punti tajbin imma l-aħħar punt kien kompletament barra mis-suġġett Edwin. Rigward il-kwistjoni tal-faqar u il-Partit Nazzjonalista. Iħoss li għandu għalfej skuża ruħu fuq il-kasigra. Ħalli nerġgħu. Saqsija Sandro u ħalli nerġgħu nibdew. Rigward il-każ tal-Igren. Mbagħad immorru għall-faqar u qed nirrispondi lis-sinjuri li tkellmu wkoll. Il-Prim Ministru għandu l-verżjoni tiegħu. Il-Prim Ministru ħass li għandu jmur sena qabel ma kellu jmur għall-elezzjoni sinjal li ma kienx komdu jibqa' sena oħra. Il-Prim Ministru niftakruh jgħid ukoll li meta kien sbruffa ħareġ fil-pubbliku l-iskandlu tal-Bank Pilatus għamel konferenza stampa f'Kastilja jgħid li mhux sa jagħmel investigazzjoni li m'għandux għaliex jidħol f'din il-kwistjoni minħabba punt ta' konfidenzjalità. Wara ftit sekondi jew wara ftit minuti jew wara ftit sigħat li għamel dik il-konferenza stampa niftakru naraw filmat fuq in-net li llum naħseb hawn minn ma jemminx li kien sar ta' veru ma jemmen li kien ta' veru wkoll naraw il-bagalja ħierġa. Wara li kien hemm il-bagalja li ħarġet, naraw il-Prim Ministru jerġa' jagħmel konferenza stampa u jbiddel il-verżjoni ta' dak li kien qal fl-ewwel konferenza stampa. Il-Prim Ministru għandu dritt jgħid li jrid jgħid. Però jien għandi dritt nemmen jew ma nemmnux bħal ma Sandro għandu dritt jew intom temnuni jew ma temnux. Ir-realtà hija waħda. Il-qorti għamlet il-verżjoni tagħha u l-Prim Ministru jiena ngħidu int responsabbli bħala Prim Ministru issa għax il-Prim Ministru Joseph Muscat mhux Edwin Vassallo. Ma wis Sandro jew mhuwiex int.
Huwa Prim Ministru wieħed aw Prim Ministru f'Malta huwa hu. Jekk irid veru s-sarħan tal-moħħ f'dan il-poplu Malti, wara li minħabba dan il-każ ta' Grant kellu jmur kif qal Sandro Tajjeb sena qabel għall-elezzjoni, mela jekk m'għandux faħam miblul, jippubblika r-rapport li tat il-qorti. L-istess Avukat Ġenerali oġbu jagħti lill-Ministru Owen Bonnici, meta mhux suppost tagħmlu lil Owen Bonnici. Però issa, jekk joġbu, jekk irridu noħduh bis-serjetà mhux imbilli jiġi fil-Parlament jgħidilna miskom tistħu jew inkella l-gideb li intom gdibtu. Mela li jekk għandu raġun, mela jaqbad dak ir-rapport. U minn flok lili Sandro jiġi bis-samiri tiegħu. Sawa jiġi bir-rapport sħiħ. Ħalli l-poplu Malti ikun jaf kollox. Jekk m'hemmx faham miblu. Sandro ovvjament ħajwieġeb rigward il-Prim Ministru iktar lele nafna. Però ejja nkunu onesti, Edwin, qabel bdejna l-programm dejna nitkellmu li kien hemm ħafna esponenti tal-Partit Nazzjonalista li dak iż-żmien wara li ħarġet din il-kwistjoni Igrant il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija talab illi Simon Busuttil jieħu ċertu deċiżjonijiet u mbagħad wara ftit ġiem kien hemm ħafna esponenti tal-Partit Nazzjonalista li bdew jikbu not in my name bosta esponenti, infatti iċajtajt mi għakedlek bdew jaħsbu li inti sparixxejt meta fil-verità dak il-perjodu kellek affarijiet personali tiegħek li lim il-politika. Imma di xi ħaġa ġara, wadri. Di xi ħaġa ġara. Ġara realizza li ġara dak li qed inti. Dak li qed inti issa ġraw affarijiet. Li huwa qar minn hekk, ħarġu affarijiet skandli li huma iktar minn hekk. Jekk inti tinkwieta fuq dak, il-poplu Malti għandu għaliex jinkwieta. Għalfatt li l-Avukat Ġenerali issa anke bħala bxut l-ewwel ma rridx li jkun hemm il-kawża. Issa qed ikun hemm il-kawża. Imbagħad jixed li ta' l-rapport li m'hemm supposta. Sawa, mela naqtawha din. Jekk il-Prim Ministru jgħid isma' jien kieku ta' nippubblikah. Ma l-Avukat Ġenerali ma jridniex. Il-Prim Ministru huwa Prim Ministru. Jekk irid jippubblikah, jew qed jibża li hemm xi nies involuti oħra li jekk ikunu imħabbrin isimhom jista' jkun hemm il-każ li kien hemm xi jieda falza. Illum hemm ħafna teoriji għalfejn. Għaliex il-Prim Ministru jekk irid li l-pajjiż jieħdu bis-serjetà ma jippubblikax ir-rapport. Ejja, ejja qed naħu dan il-bluff kollu. Dan kollu teatrin żejjed il-pajjiż m'għandux x'iridu. Il-Prim Ministru jekk m'għandux faham miblul u jridna verament nemnuh. Jippubblika r-rapport. Issa inkompli nitkellem fuq tal-faqar, tal-faqar huma nies. Tal-faqar huma nies jekk illum fl-istatistika tal-NSO aħna nsibu li hemm 72,143 Sinjura Doris, Sinjura Mary Mikallef, Sinjur Leslie Difeża, Sinjur Mario li għadkom kemm tkellemtu. Dawn huma nies. Dawn mhumiex nies li qed isemmihom minn pubblikazzjoni ta' Adrian Delija, din hija statistika tal-gvern, tal-NSO. Din hija realtà. Jekk naħbu għanejna minn din ir-realtà, allura verament dan il-gvern qed juri kemm hu arroganti. Mistoqsija diretta il-Prim Ministru għalfejn ma tax direzzjoni li din inkjesta tiġi pubblikata kollha. Il-Prim Ministru ta' direzzjoni, il-Prim Ministru wera anzi mhux ta' direzzjoni. Prim Ministru wera ix-xewqa tiegħu li jiġi ppubblikat fl-intir tiegħu, il-Prim Ministru li kien għalih jiġi ppubblikat, però fil-pajjiż hemm liġijiet u rridu wkoll irid jiġi ssalvagwardjat l-interessi ta' terzi. Li m'għandhom xejn x'jaqsmu mal-qasam politiku, m'għandhom xejn x'jaqsmu ma' din, imma issemmew f'din l-inkjesta. Skużani Edwin, hawnhekk jien ma ġibtlekx summary. Hawnhekk ġibtlek il-konklużjoni sħiħa tal-Maġistrat Aaron Buġejja. Jiġi xi ppubblikat fl-intir tiegħu din l-inkjesta u ma jiġix dal-konklużjonijiet jibqgħu hemm. U x'hemm f'dal-konklużjonijiet? Li mhux vera hemm flus f'Pilatus Bank f'isem Michel Muscat. Il-firem, id-dokumenti li preżenta Pier Portelli huma folots. Dak li wettaqtu intom kien qisu kolb ta' stat f'pajjiżna. U allura, meta il-Maġistrat Aaron Buġejja jgħidilkom li din kienet storja iffabrikata,
il-poplu Malti wawċi minnek jistenna. Aktar, Edwin, minnek il-poplu Malti wawċi jistenna eħe li tqum u tiskuża ruħek fisem il-Partit Nazzjonista. Adrian Delija, tant kemm kien xokkanti dawn il-konklużjonijiet, li x'għamel Adrian Delija ma taqrom wara ftit ħin, wara ftit ħin, Adrian Delija neħħa il-Simon Busuttil milli jkompli jaffeċ u jitkellem fuq il-governanza tajba. Għamilna sajf sħiħ, naraw ix-xeneġġati, not in my name, dak jitkeċċa u mbaddortu kontra l-kap tagħkom, jiena ma nafx inti mali ma grupp kont, imma tgħidlix issa, tiġix tgħid li l-poplu Malti wawċi tgħidhom li da li qed ngħid jien mhux vera, għax rawkom. Kien hemm diversi kidbiet fil-ġurnali. Ikolli ċans f'din l-iskeda nġib il-kidbiet. Saħan sitra fuq l-Independent għal il-Partit Nazzjonista qed imiss il-qiegħ. U dawn din hija l-verità. U jaru kaza li tmorru fil-parlament u ma taffaċċjawx li l-Prim Ministru titolbu skuża. U anka għaw inti, kemm il-darba konti semmi fuq il-Pilatus Bank u fuq il-mara tal-Prim Ministru u fuq il-Prim Ministru fuq li Grant, it-telespettaturi ta' dal-istazzjon illum jistennew minn għandek biex verament jemnu anka fl-argumentazzjoni tiegħek. Jibdew jemnuk fuq il-figuri tal-faqar, għax naqas fuq hemm qed jemnuk. Li tiġija u tgħid isma' jiena qabel is-sajf kont żbaljat meta kont nikkwota dak li kien qed tgħidilkom Defni Caruana Galizja. Fir-rapport fil-konklużjonijiet taf x'qal li meta l-maġistrat, għax di sabiħa, meta l-maġistrat xedu quddiemu Pier Portelli, Anna Efimova u Defni Caruana Galizja, ma setax jaqbad art. Ara l-konklużjonijiet issa nħalli julek u tkun xokkanti li Pier Portelli jgħid mod, Efimova tgħid mod ir-Russa u Defni Caruana Galizja tgħid mod ieħor. Din kienet storja fabbrikata, kontu preparati bil-kamera s-lesti biex min imur wara l-kummissarju, min imur wara il-bib tal-Pilatus Bank. U tiġru wara dak u ieħor, storja fabbrikata. U l-Prim Ministru bil-kalma kollha għax jemmen fir-rule of law, għax jemmen fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, għalli. U għax mhux marbut mas-siġġu mhux bħalkom, għalli, ma ġara xejn. Mar quddiem il-qorti, preżenta il-dokumenti tiegħu u fetħet l-inkjesta. Allum għandna l-konklużjoni, di mussa Mary Edwin dinja. Il-konklużjoni tal-Maġistrat Aron Buġejja li intom tant kemm għandkom fiduċċja fih, aħna wkoll li saħan sitra l-aħħaqtuk maġistrat. U li tiġijaw u tipprova taħrab mill-mistoqsija u n-niset jistennewk li qabel ma jingħalaq dal-programm titlob apologija ta' kemm inti użajt dik il-gidba fl-argumentazzjoni tiegħek. Sandro, però għalfejn il-Prim Ministru ħass li kif qal Edwin kellu jsejjaħ elezzjoni qabel iż-żmien. Għax inti ma tistax gidba li taffettwalek lis-settur finanzjarju, Steve, tħalli l-pajjiż jitkaxkar, tħalli l-pajjiż marbut ma attakki sfrenati fuq il-governanza, ma attakki sfrenati fuq il-kapaċità ta' governanza, ma tistax tħallihom dal-affarijiet u aħna konna fiduċjużi li meta mmorru quddiem il-poplu u ngħidulu x'għamilna bir-records tagħna bit-tnaqqis mill-faqar ta' 16,000 persuna inqas bit-tnaqqis mid-dejn mhux ċuċata di. Kemm jidħol fl-NSO intom li qed tarawna u taraw li id-dejn tagħna naqas 220 miljun euro. Aħna li tfal tagħna dak li ħanħallulhom. Gvern b'saħħtu u finanzi verament fis-sot. Ħanaddu għall-aħħar set ta' telefonati ħalli mbagħad ikollna pubbliċità nkunu nistgħu nagħlqu il-programm tagħna. Hello, minn għandna fuq il-linja. Hello. Qed nisimgħuk. Hello. Qed nisimgħuk baxxi set ta' televiżjoni. Ok, ħankellem naqra l-Onorevoli Edwin Bazzallo jena. Jisimek jiet. Najdu l-Onorevoli għax jena għafna mistħadat, palma kien għamil Simon Busuttil u għall il-Prem Ministru mandir il-tax pala Prem Ministru, ma nsom, ma dik il-serrira. Jien naħseb li Edwin Bazzallo mhux qed jgħix, u ħanajdek għaliex. Meta qal li aħna l-pensjonanti ma żidniex.
jien nirringrazzja l-Alla li li tlet-snin pensjonant sol vassallu. U ġbajt nizdiet fi tlet snin. Ġbajt nizdiet fi tlet snin jien. U taħ Joseph Muscat fi tlet snin naqbart li ġbajt nizdiet, issa anke ġiet għal-Igrant. Tibda l-Igrant li fota fija issa. Għax ix-xarrija fuq konna tgħaddu kom titajnet. Issa kif qatt Olimpija 150,000 naturhom sakemm iżgħu l-elezzjoni. Grazzi tal-komment tijak, ma nafxak għandjakx messaċ tal-axħar, ikonkludi telefonatek, Joġbo? U lejlek, jessa għan nitkellem naqra lejlek, tur zur ċermen. Għat nisimek? Meta ċempel wieħed u għallek xaħġa u għatlu nżommu naqra l-klim kibso fuq. Aha. Tittaj, taf il-men tittaj, tittaf tajlu, il-men ħallat, il-dolori, u għabbisa. Mela, fimtu l-messaġġ tiegħek, ċertu diskors nippruvaw ma nużawx fil-programm. Minħabba rispett li lew neddi tismgħu udjenza vasta, ovvjament għandna nejġa' ngħidilkom kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu, Sandro għandu l-opinjoni tiegħu, jien għandi l-opinjoni tiegħi ma tantx naħbi jalaqqas u Edwin għandu l-opinjoni tiegħu, però fl-aħħar mill-aħħar jien hawnhekk qiegħed hawnhekk biex inżommu bilanċ u nwaslu l-aħjar program possibli lit-telespettaturi kollha li jkunu qegħdin jisimgħuna. Telespettaturi mhumiex biss dawk li jċemplu, hemm ħafna telespettaturi oħra li jsegwu l-programm, però għal xi raġuni jew oħra jew jistgħu jċemplu jew ma jċemplux. Hello, minn għandna fuq linja. Hello, hello Tanja jiena. Għajdinna Tanja. L-ogħna tagħna li ppreżent tal-programm. Grazzi. Imma nħossni ddisgustata, imweġġa u fuq kollox insulentata. Mistur Vassallo, ħan semmili oċċezzjoniet biss, semma l-istarijiet u semma l-istarijiet u s-saħħa. X'irid jgħid Mistur Vassallo? L-ewwel li m'għamel il-bank neħħa l-lista kollha li kien hemm tal-katalogi. Illum ma ċem waiting list għal nie jew hip replacement. Daħal mal-privat biex il-waiting list tinqata. F'kollox, anka f'sodod għall-anzjani. Xtara kważi sodod f'kull home li hawn. Lin-nies diżabbli, in-nies li ma jistgħux jaħdmu, tom ukoll pensjoni. Kważi jew iżjed minn paga minima. Nies isibu keret flok imorru home jew ħorġu parti mill-pensjoni u jibqgħu jgħixu ġodarhom. Pinnoli b'xejn waħda tansemmilek tal-osteoporosi. Jekk jorzaħilek il-professur, ħaf 500 € tiswa illum qed tingħata b'xejn. Illum insulentajta Sur Vassallo, bl-affarijiet li hija tajt. Mela, biex qed ngħidu li għandna kollox perfett. Ikkonkludi jekk jogħġbok għax għandna telefonat oħra. Jiġi tgħidilna li qed ngħixu fil-faqar għax qed tinsulenta l-intelligenza tal-poplu Malti kollu. Mela, grazzi tal-punt. Grazzi tal-punt tiegħek, ħa nieħdu l-aħħar telefonata u mbagħad ovvjament il-kelliema tagħna jkun jistgħu jirrispondu l-mistoqsijiet tagħkom. Hello, minn għandna fuq linja. Mela, jidher li t-telefonata li kellna waqgħet għalhekk ħamorru ftit pubbliċità eżattament wara din nagħmlu l-konklużjoni tal-programm tagħna llum. EMS, EMS, EMS għall-aħjar pannelli. L-offerta illi hija fenomenali minnanti il-Carbros Bathrooms Limited għada fis-seħħ bibtijaj. Għal 495 euro intħaj kollok kamra tal-banju kompluta. Ovvjament inkludi il-shower jew inkella il-banju, 25 metru madum, għandek ukoll il-mixers, għandek il-toilet u ġbera sintenti u anki ukoll għandek is-sink. Lesta biex titwaħħal, delivery b'xejn ukoll. X'in tistenna? Ċempel issa din l-offerta unika f'pajjiżna. Carbros Bathrooms Limited, ta' Naxxa Road Birkirkara.
l-offerta ta' l-495 euro għada d-dejja. Paolo Tarrabat, jekk tfittex li ta' kwesta oda professjonali u ta' kwalità, għandek tfittex tmur għand Paolo Tarrabat li għal daw l-aħħar snin ilhom jimportaw oda tal-ogħla livell u ta' kwalità. Għand Paolo Tarrabat issibu oda u inġenji, kemm għal dawk professjonali kif ukoll għal dawk dilettanti. Apparti oda ta' kull tip issibu wkoll għażla varjata ta' kumpressuri, generators, welding sets, jiggers, muturi tal-ħars, drillers. Issibu wkoll dak kollu li kollhom bżonn mastru daxxa, mechanics, saħansitra lifters u scaffoldings, u power washes ta' kull qies u ta' kull kapaċità. Jekk nibqgħu nsemmu ma nifquhx, nazzarda ngħid li Paolo Tarrabat huwa wieħed mill-uniċi li tmur għandu u tinqeda minn kollox u dak li għandek bżonn. Kollox huwa b'garanzija u servizz eċċellenti, after sale service guaranteed. Paolo Tarrabat jixtieq jinforma lil dawk il-klijenti li xtraw u lil dawk li se jixtru minn għandu. Li f'każ ta' ħsara u spare parts qed jaqdu lill-klijenti 50 sigħat. Għall-aħjar qodda u inġenji għażel Paolo Tarrabat. Kompleta l-aqwa għażla għall-Kmamar tal-Banju, Xawez u Madum. Kaza kompleta ta' Imdina Road Attart. Żur is-sit tagħna fuq www.kazakompleta.net. Kulħadd jaf kemm hija rrieda llum dita u l-moffa fid-dar. Hija l-għadu għall-bniedem. Llum dita tikkawża uġieħ fl-għada u problemi fin-nirs. Is-soluzzjoni hija waħda. Dan kollu tista' tevitaħ mid-dehumidifier ta' Best Deal. Dan id-dehumidifier jiġbed darba u nofs ilma minn dehumidifiers oħrajn. Jinġabar f'kontenitur jew tista' tqabbadlu pipe dirett madrejn u jibqa' jiġbed l-ilma kontinwu. Dan id-dehumidifier jaħdem bla kompressur. Dan ifisser il huwa silenzjuż u fuq kollox tifranka mill-konsum tad-dawl. Bil-kontra ta' dehumidifiers oħrajn. Dan jarmi sħana, għalhekk faċilment jista' jintuża bħala heater u jniexxa fil-ħwejjeġ. Jista' jinġar faċilment minn kamra l-oħra għaliex jiżen biss 6 kilos. Tibqax tgħix aktar fil-moffa u l-umdita akkwesta dehumidifier ta' Best Deal għal prezz fenomenali ta' 270 euro b'sentej garanzija. Free delivery Malta Għawdex. Ċempel issa fuq 27 200 600 27 522 522 27 200 600 27 522 522. Tatara Bathrooms jixtiequ jistidnuk biex tara il-kollezzjoni l-ġdida ta' Kmamar tal-Banju, kollox tal-ogħla livell u kwalità. Huma x'in huma il-gosti tiegħek għand Tatara Bathrooms, żgur anzi fiċ-ċert illi se ssibu dak illi tixtiequ. Kmamar tal-Banju fuq stil klassiku, rustiku, modern u kontemporanju. B'madum li jikkumplimenta il-gosti tiegħek. Apparti minn dan, Tatara Bathrooms jispeċjalizzaw fuq madum tal-art, kemm għal ġewwa kif ukoll għall-ptieħi, front u back gardens u għal ħdejn il-pool. Għażla varjata ta' aċċessorji li jikkumplimentaw il-kmamar tal-banju bħal mirja, mixers ta' ditti rinomati u ta' kwalità, shower cubicles, vanity units, spas u ħafna iżjed. Tatara Bathrooms jagħtuk attenzjoni personali u jgħinuk tagħżel l-aħjar għalik. Tatara Bathrooms miftuħin il-ġurnata kollha mit-tnejn sal-ġimgħa, is-sibt fil-ħodu biss. Tatara Bathrooms, servizz u kwalità. Tatara Bathrooms, ir-Rabat. Nilqakom l-aħħar parti ta' dan il-programm kollox bla kulur fejn ovvjament is-suġġett illum għażlu Sandro, allura jiftaħ il-programm Sandro u jala il-programm Sandro Edwin ħanaddu għalik. Spunt Edwin importanti mit-telefonati li meta tkummentaw fuq il-faqar kien hemm persuna partikolari għaltlek isma' mur provakul il-weekends, mur provakul u ssib impossibbli illi ssib restorant biex tiekol ispesifikat post buġibba jgħin l-ek mux buġibba biex fil-verita ħafna li l-immin buġibba u per eżempju kien hemm kummenti ħora u l-ek isma qed gergru jew qed tikkomplejnja fuq il-proġett li qed titwessa t-toroq. L-għok speċi tal-Gvern Laburista għamlu f'sitt snin
meta gvern nazzjonali sa f'25 sena fl-infrastruttura ma investix daqshekk. Il-kummenti tiegħek ovvjament ikkonkludi il-programm. Mela nixtieq li xi darba nagħmlu programm u nitkellmu veru fuq min infesta fl-infrastruttura u min qed jinvesti llum fl-infrastruttura. Għax għaliex illum jekk il-gvern jitkellem fuq surplus, imma li mhux qed jitkellem huwa fuq id-deficit li jeżisti. F'dik li hija nafqa kapitali, f'dak li huma proġetti kapitali, dak xi darba jridu nitkellmu fuq hekk. Però llum suppost kont qegħdin nitkellmu fuq il-ħolqien tal-ġejt, imma vera spiċċajna nitkellmu fuq il-ħolqien tal-ġejt anke permezz tal-e-grant. Ella għaliex nagħti raġun u għalhekk tajjeb li fuq il-ħolqien tal-ġejt nitkellmu fuq l-e-grant. Ella għaliex il-Ministru Scicluna esprima li ilu nnifsu tajjeb meta qal ma mmur imkien fid-dinja li ma jkellmunix fuq il-korruzzjoni. U dik il-problema li għandna. U niġi mill-ewwel għat-tieni punt, tuqdux tinkwetaw fuq x'għandu u x'mandu xew x'inhu jingħad u x'ma jingħadx fil-Partit Nazzjonalista li mess il-qiegħ. Partit Nazzjonalista ma mess il-qiegħ. Il-problema li l-pajjiż mess il-qiegħ u mess il-qiegħ il-pajjiż jikkonferma l-Ministru Scicluna meta qal kull fejn immur kulħadd ikellemni jew ma mmur imkien minn ħadd ma jkellemni fuq il-korruzzjoni. Dan hu l-legacy din, dan hu l-ikbar proġett li wettaq il-Prim Ministru Joseph Muscat bil-gvern tiegħu li veru ma kellu pjan għaxejn, imma l-unika pjan li kellhom ftit tan-nies madwaru kienu kif sa jiftħu l-kontijiet sigriti. It-tieni problema tal-Prim Ministru kif nistgħu noħdoħ bis-serjetà lill-Prim Ministru mhux billi jiġi u jitkellem kif jitkellem. Meta kellu l-iktar tnejn min-nies qrib tiegħu, Keith Cambry u Conrad Mizzi, li huwa fatt li ħadd ma jista' jgħid li huwa gidba. Li kellhom il-kontijiet sigriti miftuħin u maħax u ma rafax ir-responsabilità politika bħal m'għamlu f'pajjiżi oħra u kettxihom u kellhom jitilqu minn fejn kellhom jitilqu. Il-fatt hu li baqgħu hemmhekk. Il-Prim Ministru llum ma tistax tieħdu bis-serjetà u le ma nitlobx skuża għax ma nistax nieħdu bis-serjetà. It-tieni Adrian D'Elia fetaħ kawża fuq l-e-grant, mela Adrian D'Elia mhuwiex komdu b'dak li ġara rigward l-e-grant. Il-Prim Ministru jien ma nistax nemnu u nitolbu skuża. Jiġi l-Prim Ministru jgħidli jien irrid nippubblika r-rapport imma r-rapport ma jiġix ippubblikat. Skuża min tikkmanda int jew mhux int tikkmanda. Jiġi l-Prim Ministru jgħidli jiena kontra ta' li l-Pulizija jidħlu fil-Planning Authority u jagħmlu dik ix-xena ma' dawk li kienu qegħdin jipprotestaw ma' l-Pulizija daħlu. Fejn tmur il-mewġa tal-poplu tal-Vox Pop imur il-Prim Ministru. Ikun hemm il-Prim Ministru li jgħid jiena kontra li s-CEO tal-Planning Authority jonfuq dawk il-flus biex membru tal-PA jinġib permezz ta' ġett privat, imma xorta ntefqu dawk il-flus. Ejjew neħduha bis-serjetà dan il-pajjiż. U min ikun irid, jiena għandi hawnhekk l-istatistika tal-gvern minn fejn verament jidru il-figuri ta' nies li minkejja li hawn il-ġid u li l-ġid Sandro qed jgħid li qed jiżdied, però n-numru ta' nies li qegħdin fir-riskju tal-faqar baqa kif kien użdiet ukoll. Mela, grazzi. Edwin Sandro, l-konklużjoni tiegħek? 477 persuna ġew qudiem il-Maġistrat Buġejja biex jagħtu x-xhieda tagħhom. 477 persuna. Rapport ta' 1500 paġna, 233 konklużjoni. Kollha jitkellmu li l-Prim Ministru u l-mara tiegħu huwa ma' innoċenti. Jiġi għaw Edwin u jgħid li le mhux lest li jitlob skuża. Dan wara li diversi esponenti tal-Partit Nazzjonalista tkellmu kif tkellmu u ħaninkomplu nisimgħuhom jitkellmu. Però in-nies hemm barra jafu l-kredibilità tal-Partit Nazzjonalista dal-programm kien qed jitkellem aktar fuq il-ġid li aħna qegħdin noħolqu. Prattikament jekk wieħed iħares dak li sar fl-aħħar xhur, jiġifieri fix-xhur tas-sajf, diġà semmejt il-proġett ta' 700 miljun fit-toroq tagħna. 11 miljun investiti f'erba' proġetti għal taħriġ vokazzjonali. Ħadd ieħor qered l-iskejl ta' snajja aħna qed inkomplu ninvestu f'taħriġ vokazzjonali. Nifs ġdid lil parti isfel tal-Belt Valletta ħan semmilu l-proġetti kapitali tax ma tistħiġ tiġi għaw u titkellem li dal-gvern mhux qed jgħu fuq f'proġetti kapitali. 24 miljun fil-Belt Valletta fin-naħa isfel tal-Belt Valletta beda r-restawr mill-pitch tal-Water Polo tal-Belt Valletta li ħadd ieħor ħallih jitkisser sal-Forti
Santirmu, ir-restawr fil-berġa tal-Bavira. L-Air Malta, wieħed waxri rotta ġdida, nafu l-Air Malta kif kisruha, nafu l-Air Malta kif niżluha għall-Kopteja. Wieħed waxri rotta ġdida, żewġ ajruplani ġodda. Prattikament ksirna r-rekord fawissu dan huwa partit tar-records. 760,000 passiġġier għaddew mill-Malta International Airports żieda ta' 9.5%. Tkellem fuq is-saħħa. Fuq is-saħħa għadna kemm ftaħna il-Health Center ta' Harkirkop b'investiment enormi ta' miljuni ta' euro u allura fl-aħħar mill-aħħar n-nies hemm barra qed iħarsu dawn qed nitkellem fuq l-aħħar tliet ġimgħat. Sar fl-aħħar tliet ġimgħat. It-trakka pereżempju tal-hill climb tal-imtaħleb li minn hawn sellem id-dilettanti kollha. Dawn huma xogħol li wettaq dan għall-gvern f'dawn il-ġimgħatej, f'dawn ix-xarejn li huma rifless ta' kemm dal-gvern qed joħloq ġid u da ġid qed jitqassam lill-poplu Malti u għawċi kollu. Mela, grazzi Edwin, grazzi Sandro, Edwin il-ġimgħat dieħla ma se jkun maħna ovvjament ħajjibat ċaħati uħor sabiex u koll ikun nista nwastu dan il-program. Infakkarkom li repetizzjoni ta' dan il-program huwa għada fid-disa ta' fil-ħodu is-sibt fid-disa ta' fil-ħaxija. Ovvjament jekk tarawna għada il-ġimgħa jinkella s-sibt tal-xejn tippruvu ċemplu x'mussa ta' bduna. Grazzi lill-kru li kellna, lil Carolina Jus, li kienet Flor, Helen Rota u Manuel Dingli li kienu l-kamra persons u direttur Paul Gallia. Grazzi tal-li segwejtuna. Ibqgħu segwu dan l-istazzjon, infakkarkom tistgħu tikkomunikaw magħna anke permezz tas-social network ta' Facebook. Grazzi tal-li segwejtu kollox bla kulur, il-kumplament tal-lejli tajjeb.